Qed jgħidu li fil-jiem li ġejjin se jinġiebu mijiet ta' torok biex jaħdmu fil-kostruzzjoni. Issa, NetNews jista' jiżvela li l-ammont jista' jqarreb il-5,000 persuna. Kien fit-tmiem il-ġimgħa meta ħarġet l-aħbar li 2500 ħaddiem mit-Turkija se jinġibu f'Malta biex jaħdmu fuq sensiela ta' proġetti ta' kostruzzjoni madwar il-pajjiż f'dik li qed titqies bħala mossa oħra li se ġġib lejn Malta influss f'daqqa ta' barranin. Din il-mossa tal-Gvern kienet żvelata mit-Times of Malta hekk kif fil-preżent għaddejn diskussjonijiet bejn Jobs Plus u l-kumpanija Taka Constructions illi mistennija ġġib lil dawn il-barranin f'Malta. Jidher iżda illi dan l-ammont illi issemma kien approssimattiv ferm. Dan għaliex iċ-ċifra proprja ta' ħaddiema torok se tkun qed tqarreb il-5,000, influss ta' 5,000 persuna f'daqqa li ħafna minnhom skont is-sorsi li tkellmu magħna se jintużaw biex isir il-proġett tal-flyovers tal-Marsa. L-indikazzjonijiet li ħarġu mir-rapporti tal-aħħar jiem juru li l-ħaddiema torok se jitħallsu paga baxxa meta mqabbel mal-pagi fis-settur tal-kostruzzjoni fil-preżent u saħansitra se jintafgħu f'containers simili għal dawk li wieħed isib fiċ-ċentru tar-refuġjati ta' Ħalfar.